Fil-budget tas-sena d-dieħla hu mistenni mill-Gvern iżomm il-wiedi li jagħmel qabel l-elezzjoni filwaqt li jmexxi l-ekonomija l quddiem mingħajr ma jżid it-taxxi. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt dialogu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fi Flerdeli. Simon Busuttil tkellem dwar iż-żewġ rapporti li l-Gvern issottometta lill-Kummissjoni Ewropea u li minnhom jirriżulta li fil-budget tas-sena d-dieħla il-Gvern se jżid taxxi ġodda li jammontaw għal 50 miljun euro u qal li fil-budget qed jistenna li l-Gvern iwettaq il-wedit li jagħmel qabel elezzjoni ġenerali. Hemm il-weda pereżempju illi iħallas lura il-vet fuq il-karozzi. Jien nippretendi wkoll illi issa it-tablets fil-klassijiet idaħħalhom. Nispera illi l-weda illi jkun hemm childcare b'xejn għal kulħadd iżomma din il-weda. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar il-mediċini out of stock u dwar iż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel. L-ikel ola b'medja illi hija inkwetanti ħafna. Jiġifieri l-oli tal-ħajja l-aktar li laqtet f'dawn l-ewwel 7 xhur ta' Gvern Laburista hija l-ikel l-iktar ħaġa bżonn juża. U l-iktar ħaġa li kulħadd irid jixtriha, inkluż dawk li huma familji vulnerabbli li jaqalgħu ftit flus imma b'mod partikolari l-anzjani illi huma qegħdin b'sitwazzjoni li issa l-mediċini mhumiex qed isibuhom u l-ikel iridu jħallsu aktar għalih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-proposta tal-Gvern li tingħata ċittadinanza Maltija lil min jinvesti 650,000 euro. Simon Busuttil qal li din il-proposta tfisser il-beħ ta' ċittadinanza Maltija li llum tfisser ukoll ċittadinanza Ewropea. Simon Busuttil irrefera wkoll għad diversi salarji li qed jieħdu deputat Laburista Silvio Xkembri u l-mara tiegħu u fakkar fid-diskors tal-Prim Ministru qabel l-elezzjoni meta kien jgħid li ma jaqbilx li l-politiċi jieklu minn żewġ tiħluq. Mela dan li llum huwa Prim Ministru kien jgħidilna jien ma naqbilx illi l-politiċi jieklu b'żewġ teħluq. Issa tiegħu b'4 teħluq qed jieklu. Żgur għaliex il dawn tinsewx m'għamlux Ministru, allura irrid iżommu kwiet, irrid jalaqlu ħalqu. Kif jalaqlu ħalqu? Billi għandu 4 pagi differenti. Min qiegħed iħallasom? Intom qegħdin tħallsuhom mit-taxxi tagħkom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera wkoll għal mozzjoni li għaddiet din il-ġimgħa mill-Parlament biex jitwaqqaf Kumitat Permanenti tal-Kamra li ħares l-inġiba pubblika li kienet mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni meta fetaħ il-Parlament wara s-sajf. Fid-dialogu tal-ħadd kellmu wkoll il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Helga Ellul u Kevin Kutajjar li tennew li ċ-ċittadinanza Maltija għandha tkun marbuta ma' impenn fit-tul li persuni juru li għandhom lejn pajjiżna. Filwaqt il-kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Therese Comodini Kakija tkellmet dwar immigrazzjoni irregolari u qalet li tistenna li l-Prim Ministru Joseph Muscat jgħidilna b'mod ċar se tkun it-talba tiegħu brabta mal-immigrazzjoni fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Id-Deputat Nazzjonalista Charlo Bonnici tkellem dwar iż-żieda fit-taxxi li l-Gvern mistenni jagħmel fil-baġit tas-sena d-dieħla u tenna li din iż-żieda tissir filwaqt li l-Prim Ministru għamel kabinett kbir u waqt li l-Gvern qed jippremja lil persuni li jenu lill-Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali.